Insellmilkom, illum il-ġimgħa 11 ta' Settembru nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna biex l-ewwel inneħħu it-travu minn għajnejna ħalli mbagħad naraw sewwa kif inneħħu it-tibna minn għajn ħuna. Ejjew illum naħsbu f'kemm il-darba rajna l-ewwel u mbagħad tkellimna ma' ħadd ieħor fuq il-ħażin tal-oħrajn mingħajr ma rajna x'aħna nagħmlu ħażin aħna u x'nistgħu nagħmlu aħjar. Mulej, permezz ta' din il-quddiesa, ejna ngħixu tassew dak li tallimna int. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla int tajtna il-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawn kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandra l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan. Ħażin għalija jekk ma nxandrarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja, ikolli dritt tal-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju, inxandru b'xejn, bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax li ma jiena marbut ma' ħadd, jien għamilt li l-nifsi l-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sehem minnu. Ma tafux li l-ġerrejja fl-istadju kollha jiġru imma l-premju wieħed jirbħu? Iġru mela, ħalli tirbħuh. Kull atleta jiċċaħħad minn kollox u dawn biex jirbħu kuruna midbila, imma aħna waħda li ma tidbilx. Jien issa hekk niġri, mhux qisni bla d-doċċ, ma nissarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt. Iżda nakkes blaħrax il-ġismi u njasru biex ma jiġrilix li wara li nkun ipritkajt lil ħadd ieħor jiena stess insib ruħi kundannat. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsorjali nweġbu flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejt ħdej l-artali tiegħek. Emit qiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Enjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Enjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Għax-xemx u tarka l-mulej Alla,
Nina u ġieħu jagħti lilna. Ebda ġid ma jiġħad il-mulej lil min jimxi bis-sewwa flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Il-kelma tiegħek mulej, il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu. Jista' għama imexxi għama ieħor. Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa milli mallem tiegħu. Imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħalli mallem tiegħu. Għax tara it-tibna fajnħuk u ma tarax it-travu li għandek fajnek int. Kif tista' tgħidu lil ħuk hi ejja neħħilek it-tibna li għandek fajnek meta mittix tara travu li għandek fajnek int. Jew iġbieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi it-tibna minn għajn ħuk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm differenza enormi bejn tibna u travu. U Ġesu juża din id-differenza bi ftit esaġerazzjoni biex jagħmel il-punt illi kultant aħna inħarsu lejn l-oħrajn u naraw il-ħażin fihom u l-ħażin tagħhom u ma nħarsux lejn ħażin tagħna li jkun għar. Dal-kliem ta' Ġesu jiġi wara dak li qal lid-dixxipli tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx biex ma tkunux ikkundannati. Illa li kultant jiġri illi aħna inħarsu lejn l-oħrajn. Naraw il-ħażin tagħhom. Imbagħad nitkellmu fuqu, nowdnu fuqu kultant. Kultant nonfquh ukoll. U waqt li nagħmlu dan u noskurawhom il-nies ma narawx tagħna. Ma nħarsux lejn anfusna jew għax ma nistgħux naraw id-difetti tagħna jew inkella għaliex nippretendu li mhumiex hemm. U għalhekk Ġesu li qed jgħid lilna huwa biex aħna niżaminaw lil anfusna l-ewwel. Narfu lil anfusna, araf lilek innifsek u kliem ta' għerf. Għax meta aħna narfu lil anfusna il-bżonn li aħna għandna tal-ħlina ta' Alla. Mbagħad anke kif inħarsu lejn l-oħrajn ikun differenti u kif nitkellmu fuqhom. Moħħna jiġri inqas, ilsinna nrażnu aktar u ngħaddru aktar lill-oħrajn meta aħna narfu aktar lil anfusna. U għalhekk għandna bżonn dan id-dawl ta' Alla biex narfu tassew lil anfusna. Niftehmu dal-kliem ta' Ġesu ma jfissirx li aħna meta naraw il-ħażin madwarna u għandna responsabilità li nirranġaw il-ħażin nagħlqu għajnejna isu mhu qed jiġri xejn. Li aħna ma niġġudikawx l-oħrajn u li aħna narfu l-iżbalji tagħna ma jfissirx li mbagħad ngħidu allura kulħadd jagħmel li jrid, jien ma nindaħalx, jien ma niġġudika ħadd u tħalli l-ħażin għaddej.
B'dak il-mod inkunu kompliċi tal-ħażin, speċjalment fejn jkollna r-responsabilità li nwaqfuh. U Ġesu qatt ma jridna inkunu kompliċi tal-ħażen. Ma li qed jgħid Ġesu huwa li altru naħdmu kif għandna naħdmu għal dak li hu sewwa, dak li hu ġust u kontra il-ħażin. U altru insalbu lill-oħrajn u nitfawlhom il-ġebel. Hemmhekk Ġesu jagħmel id-differenza li għandna nagħmlu aħna u jgħidilna aħdmu għal dak li hu tajjeb. Imma l-ġudizzju tal-qalb tal-persuna ħalluh f'idejja, nħalluh f'idejn Alla. U għalhekk it-talba li nixtieq nagħmel illum f'din il-quddiesa hija biex aħna Alla jagħtina l-grazzja li narfu aktar lil nfusna u l-bżonn tal-ħniena ta' Alla li għandna. Li Alla jagħtina l-grazzja li jippurifikana mill-ħażin tagħna, mbagħad jgħinna biex lill-oħrajn ngħidulhom kelma ta' ġid, mhux kelma ta' ġudizzju u kundanna. Li naħdmu kontra dak li hu ħażin u biex nagħmlu tassew dak li hu ġustu sewwa, imma lill-persuni il-ġudizzju tagħhom inħalluh f'idejn Alla. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex kompli ixxandar l-Evanġelju lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna narfu il-ħażin tagħna, li narfu kif aħna quddiemek u inti tippurifikana mill-ħażen tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex il-klim tagħna ma jkunx ta' ġudizzju u ta' kundanna lill-oħrajn, imma klim li jagħmel il-ġid u li jgħinhom biex aktar jesqu lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom, nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin għal kura barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mulej biex aħna nkomplu insegwu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tibgħat l-Ispirtu tiegħek ħalli iqanqal fina rrieda li nagħmlu t-tajjeb għall-ħsara li aħna ta' bnedmin dgħajfa wettaqna għax sibna biss fina nfusna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qalmu lej mid-dejn is-sagrifiċċju u għat-tifħir il-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek, għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tissib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddizin u l-anġi kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawit. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa mal-ġi bil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li huma l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġi Mqazzom, mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħanniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Mulej inti titma' lil fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donijek kbar mogħtija lilna minn ibnek l-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. U nroddu ħaj lil-Alla.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسو دايم يبقى دايم تدايم أمين. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubitra ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għere l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ذاك اليوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوح عطي علينا لا تدخلنيش في تجريب إذ أهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسو دايم يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern kull ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوح عطي علينا لا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تطلبنا متنبين إسا في السيات الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Sant'Esmorina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Sant'Esmorina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek ifrott ta'
ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Spiritu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kismat tarbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet naħarista minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsa dak kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isseħ l-isna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Spiritu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet naħarista minna tal-infern u ġenera l-beħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ذاك اليوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا قبل ما نغفر المنوحات علينا لا دخلنيش في التجريب إذ الإسلام الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imperk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقلينا متنبين إسا في السياطة الموتانا آمين. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Ispirtu Santu. كيف كمل بدو والسودايم يبقى دايم تدايم آمين. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem تدايم الدفوع jistriħu fil-paċi. آمين. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو اسمعنا Kristu il-qattalbtana, كريستو القتل بتاعنا Missier Eternalla, هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja, هنا لينا Spiritu Qaddis Alla, هنا لينا Trinità Qaddisa Alla wieħed, هنا لينا imqazza Marija, اطلب لينا imqazza Ommalla, اطلب لينا imqazza xibba ta' xbejbiet, اطلب لينا Om ta' Kristu, اطلب Om لينا il-Knisja, اطلب لينا Om tal-ħnina, اطلب Om لينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب لينا Om it-tama, اطلب Om li لينا żjed safja, اطلب Om li لينا żjed nadifa, اطلب Om لينا u xebba, اطلب لينا Om bla teba, اطلب Om li لينا tistħoq li mħabba, اطلب Om لينا tal-aġeb, اطلب Om لينا tal-pariri tajjeb, اطلب Om ta' لينا min ħalaqna, اطلب لينا Om ta' min salvana, اطلب لينا xebba kollok għaqal, اطلب لينا xebba li tistħoq kull ima, اطلب لينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب لينا xebba kollok seta, اطلب لينا xebba kollok ħnina, اطلب لينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب لينا mera ta' qdusija, اطلب لينا tron tal-erf, اطلب لينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب لينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب لينا amara ta' kull grazzja, اطلب لينا amara ta' kull tieba, اطلب لينا warda mistika, اطلب لينا torri ta' David, اطلب لينا torri ta' lavorju, اطلب لينا dar ta' deb, اطلب لينا arka ta' rabta ġdida, اطلب لينا bib ta' sema, اطلب لينا kewba ta' filgħodu, اطلب لينا saħħa tal-morda, اطلب kien لينا tal-midinbin, اطلب لينا faraġ tal-migranti, اطلب لينا faraġ tal-imniktin, اطلب لينا għajnuna tal-insara, اطلب لينا sultana tal-anġli, اطلب sultana لينا tal-patriarki, اطلب لينا sultana tal-profeti, اطلب sultana لينا tal-apostli, اطلب لينا sultana tal-martri, اطلب لينا sultana tal-konfessuri, اطلب لينا sultana tal-verġni, اطلب لينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب لينا sultana mnisla minn l-ewwel teba, اطلب لينا sultana mtella s-sema, اطلب لينا sultana tal-Rożarju Mqaddes, اطلب لينا sultana tal-familja, اطلب لينا sultana tal-paċi. اطلب لينا Ħaruf tanna li tneħħi drobiet tad-dinja. عفرنا نطلبك مولاي Ħaruf tanna li tneħħi drobiet tad-dinja. اسمعنا نطلبك مولاي Ħaruf tanna li tneħħi drobiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisa Alla. biex kun jistaqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li nġbarna għalih flimkien illum. Filwaqt li nieħu l-opportunità biex nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom, infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta, Kurja tal-Arċisqof, Pjazza San Kalċedonju, Furjana. Aktar dettalji issibuhom ukoll fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mill-ġdid, grazzi tal-li kontu magħna u nsellmilkom.